Il-lewkodistrofija hija kundizzjoni diġenerattiva li sal-lum qatt m'hemmx kura għaliha. Il-kundizzjoni taffettwa n-nervaturi mod partikolari partijiet mill-moħħ. Iċkejken Gabriel għandu sena u 10 xhur huwa wieħed minn 4 persuni li f'Malta ibatu minn din il-kundizzjoni rari. Sal-lum ħadd għadu ma identifika l-kawża eżatta ta' din il-kundizzjoni. Iżda minkejja dan il-ġenituri ta' Gabriel, Mario u Marcel Abela iridu illi binhom jgħix ħajja mill-aqwa. Irrabbu t-tifel tagħna flimkien magħna f'ċertu dinjetà li jistħoqlu. Inut li noqogħdu nikbu, it-tifel ma jistħoqlux jarek, irridu niċċelebrawlu ħajtu. Fl-aħħar xhur il-kuxjenza dwar il-kundizzjoni tal-lewkodistrofija bdiet tikber, iżda dan mhuwiex biżejjed. Ftit huma dawk in-nies li semgħu biha wisq aktar illi jafu biha. Kien għalhekk illi il-ħadd filgħodu il-ġenituri ta' Gabriel, grazzi għall komunità kollha tal-Kalkara, organizzaw mixja sabiex titqajjem iżjed kuxjenza dwar din il-kundizzjoni. Nemmen jiena li bħala il-kundizzjoni lewkodistrofija għalkemm m'hemmx kura għandu jsir l-arfin. Issa meta jsir l-arfin ħajkun hemm ir-riċerka u mir-riċerka speranza forsi nistgħu nagħmlu xi ħaġa min-naħa ta' Malta li ma tibqax bħala kundizzjoni mhux magħrufa. Il-mixja bdiet minn quddiem il-Kunsill Lokali sax-xatt tal-Kalkara. Mario u Marcel kellhom kliem ta' ringrazzjament għal kull min attenda l-mixja u anke għal dawk li ma attendewx iżda taw donazzjoni għal dan il-għan. Jiena li ngħid il-poplu biex min ikollu xi kundizzjoni bħal di ma jqgħodx jaħbi, jitkellem u jsib għajnuna kbira bħalma sibna aħna. Mario u Marcel għandhom żewġ titfal oħra, tifel ta' 21 sena u tifla ta' 10 snin. Huma iżda saru jafu bil-kundizzjoni ta' Gabriel meta kellu sena. Huma qegħdin jaħdmu ħafna sabiex jaġġustaw id-dar tagħhom ħalli jilħqu l-bżonnijiet ta' binhom. Dan minn barra trattamenti kontinwi bħal fiżjoterapija. L-ispejjeż huma kbar ħafna, speċjalment li issa l-familja qed ikollha tgħaddi paga waħda.